L-attivitajiet ta' ġbir ta' fondi huma importanti għalina għaliex biex nagħtu l-aħjar lil dawn il-persuni li jgħixu fid-djar tagħna 115-il persuna irridu l-flus. U għalhekk id-donazzjoni tiegħek se tkun qed tagħti qiegħed id-dar li qiegħed hawnhekk tagħmel din l-attività se tgħin biex dawn il-persuni aħna nwieġbu għal bżonnijiet partikolari tagħhom. Bżonnijiet li għandu kulħadd, imma daw il-persuni wkoll jixilqilhom li l-bżonnijiet tagħhom ikunu wieġba bħal ħadd ieħor għax huma d-dritt tagħhom ukoll. 4 miljun u nofs euro fis-sena biex inkopru l-ispejjeż tagħna. Prattikament kull resident għandu bżonn 100 euro kuljum. U allura il-poplu Malti nħeġġuh biex għal darb'oħra jkun ġejjin nismana kif dejjem għamel u ċerti li l-lejli se jkollna somma sabiħa. Il-poplu Malti jkompli jagħtina donazzjonijiet, imma grazzi tal-mulej dejjem ħaseb fina u minkejja tant ġbir li jsir il-poplu jibqa' joħroġ mill-but u jagħti biex jgħin. Is-sena d-dieħla se nkun qed nisfida l-oħra fil-komunità, se nkun qed nagħmlu refurbishment f'waħda mid-djar fil-komunità li għandna li issa ilha miftuħa mill-1997 u se nkun qed nagħmlu infrastruttura kbira wkoll biex ikollna wifi kull imkien għaliex diversi residenti jużaw l-iPad jew il-mobile tagħhom jew l-Skype biex anke jikkomunikaw ma' familjari tagħhom u dan ikompli tejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' dawn il-persuni u persuni oħra se jkunu qed jibbenefikaw mis-servizzi tagħna fis-sena li ġejja anke bil-ftuħ ta' dar oħra fil-komunità.